Niġu għall-Evanġelju. Qabel il-qari tal-Evanġelju nkantaw Alleluja li tfisser tifħir l-Alla għax inkunu se nisimgħu il-Kristu nnifsu ikellimna permezz tas-saċerdot. Għalhekk għandha titkanta minn kulħadd. Għall-istess raġuni waqt il-qari tal-Evanġelju kulħadd iqum bil-wieqfa bħala rispett lejn Kristu li jkun qed jindirizzana u bitħejjija li wara s-sagrifiċċju tal-quddiesa aħna lesti li mmorru u nxandru l-aħbar it-tajba li nkunu smajna lil ħadd ieħor. Qabel il-qari tal-Evanġelju nagħmlu sinjal ta' salib fuq moħħna, fuq xuftejna, fuq sidirna. Din għandha tifsira simbolika sabiħa ħafna. Is-salib ta' fuq moħħna ifisser li dak kollu li se nisma' u nifhem inxandru b'fommi u nożżu f'qalbi biex imexxini fil-ħajja. Mela kull meta nagħmlu s-sinjal ta' dawk it-tliet tislaleb inkunu qed nagħmlu wera li aħna nifhmu, inxandru u nożżu kliem Kristu. Wara infaħru lil Kristu u f'kollha flimkien ngħidu tifħir lilek Kristu. L-istqarrija tal-fidi wara l-omelija li normalment issir fuq l-Evanġelju tal-ġurnata issir l-istqarrija tal-fidi, il-kredu, kelma ġejja mit-Taljan credo li tfisser jiena nemmen. Stqarrija ta' dak kollu li aħna nemmnu fih. Il-kredu huwa r-rabta huwa l-iva li aħna għandna mal-Missier, mal-Iben u mal-Ispirtu Santu. Meta ngħiduh inkunu qed inġeddu l-fidi tagħna u l-wedied li għamilna jew li għamlu għan-nom tagħna dakinhar tal-Mamudija. It-talba tal-fidili. F'din it-talba il-ġemgħa tesprimi l-vokazzjoni saċerdotali li rċeviet fil-Mamudija u titlob għal bnedmin kollha. Il-kongregazzjoni tieħu sehem billi twieġeb għal kull talba, ismana nitolbuk mulej. It-talb m'għandux ikun personali iżda għall komunità kollha. Il-liturġija tal-Ewkaristija, l-altar li fadna il-mejda tas-sagrifiċċju ta' Kristu. Bil-preżentazzjoni tal-offerti tibda l-parti Ewkaristika. L-altar huwa sinjal ta' Kristu mhux sempliċiment mejda. Għalhekk xejn m'għandu jtellef l-importanza tiegħu. Il-purċissjoni tal-offerti kienet id-drawwa sas-seklu 11 li l-insara jġibu mid-dar tagħhom offerti ta' kull tip għal bżonnijiet tal-foqra u tas-saċerdoti. F'dan il-mument waqt il-quddiesa kienu jiffurmaw purċissjoni u jgħaddu l-offerti tagħhom flimkien mal-ħobs, l-inbit u l-ilma. Illum qed isiru taħt forma ta' flus ukoll għalhekk issir il-ġabra u jixraq li din titla' mal-offerti l-oħra f'purċissjoni. B'hekk kull wieħed u waħda minna jkun qed jipparteċipa fiċ-ċelebrazzjoni liturġika. It-talba li jgħid is-saċerdot fuq l-offerti għandha ħafna mill-barka ludija li kien għal Kristu stess fl-ikliet u mod speċjali fl-aħħar ikla, il-berakah. Biha birek lill-Alla l-ġid l-provda. Aħna wkoll imbirku l-Alla billi nwieġbu imbirek Alla għal dejjem.